Min issa l-qoddim bil-lejl fil-ħdud u l-festi wieħed se jsib kliniċi veterinarji miftuħin f'każi ta' emerġenza grazzi għal skema li tneddiet mill-Gvern. Dan anke wara li l-Ministeru responsabbli sema u evalwa s-sitwazzjoni tas servizzi veterinarji li jeżistu f'pajjiżna u ġie deċiż li tissaħħaħ il-kura urġenti għall-annimali. Dan se jseħħ bl-iskema b'kollaborazzjoni mal-Kunsill tal-Kirurgi Veterinarji biex jingħata servizz ta' emerġenza minn diversi kliniċi liċenzjati. Il-veterinarju Dr. Anthony Gruppetta sostna ma' One News kemm din l-iskema tal-Gvern tfisser ħafna kemm għas-sidien tal-annimali kif ukoll għall-veterinarji infushom. Naħseb l-ewwel ħaġa li jekk din l-iskema lin-nies li hemm barra lil dawk kollha li għandhom l-annimali ħatfissrilhom li għandhom x'imkien fejn jistgħu jirrikorru jekk jinqalgħalhom il-bżonn. L-iskema li nieda l-bieraħ il-Ministeru qiegħda issuq lejn dak ir-riżultat biex almenu jkun hawn il-possibilità dejjem jew il-ħin kollu ta' servizz privat veterinarju miftuħ. L-għanewlieni ta' dan is-servizz huwa wieħed li jiżgura l-kura u l-benesseri tal-annimali matul il-ħinijiet meta s-servizzi veterinarji normalment ma jkunux disponibbli. Permezz ta' din l-iskema l-Gvern qed jassigura li s-sidien tal-annimali domestiċi ikollhom aċċess kontinwu għal servizz veterinarju ta' emerġenza disponibbli 24 siegħa kuljum is-7 ijiem fil-ġimgħa. Jistgħu jiksbu kura f'waqta biex titnaqqas id-tbatija tal-annimali tagħhom bl-aktar mod effettiv, igawdu minn servizz imsaħħaħ permezz ta' inċentivi finanzjarji offruti lil kliniċi biex jipparteċipaw f'dan il-programm ta' emerġenza u jirċievu sapport adekwat fejn l-ebda sit ma jitħalla waħdu meta jiffaċċja emerġenza relatata mal-annimal tiegħu. Is-servizz se jkun qed jiġi offrut fi 3 reġjuni f'Għawdex, fit-Tramuntana u fin-nofsinhar ta' Malta. Il-kliniċi li għandhom liċenzja f'dawn ir-reġjuni msemmija se jiġu mistiedna jipparteċipaw permezz ta' xift. Is-servizz se jibda jingħata kull lejl bejn it-8 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu kif ukoll bejn it-8 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija fil-ħdud u l-festi pubbliċi sakemm l-isptar għall-annimali ftaqali jibda jopera b'mod permanenti. Fil-jiem li ġejjin il-Kunsill tas-Servizzi Veterinarji se jħabbar il-kliniċi magħżulin u li se jkunu qed jipparteċipaw f'din l-iskema ġdida waqt li l-lista tiġi ppubblikata fuq is-sit vsc.gov.mt. Il-Ministru responsabbli Anton Refalo sostna li l-implementazzjoni ta' dan is-servizz huwa xhieda tal-viżjoni tal-Gvern fir-rigward tas-saħħa tal-annimali. Għal dan il-Gvern, il-benessere tal-annimali jiġi l-ewwel qabel kollox. Għal daqstant il-bieraħ nidejna skema importanti ħafna il-bija il-Gvern qiegħed joffri dan is-servizz ta' emerġenza f'ħinijiet meta normalment dan is-servizz ma jingħatax.